Il-lejl li laqa l-ewwel jum tal-2016 ma kien kwiet xejn fil-Belt Valletta, anzi aktar minn 70,000 ruħ ħonqu t-toroq. Iżda lejl kwiet iddeskrivih Leli Bsajla mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. L-istazzjonijiet tad-Dipartiment kienu mimlijin ħaddiema lesti għal kull eventwalità. Kull stazzjon kellu medja ta' 7 persuni, diġà 35 ruħ jekk nieħdu 5 stazzjonijiet. Minn barra 5 persuni oħra mal-Urban Search and Rescue, l-USAR. Żewġ persuni kienu xogħol mas-sezzjoni tal-Klieb u mill-inqas 6 oħra fis-sezzjoni marittima. B'differenza snin oħra l-ingaġġ qawwi ta' 61 rekluta ġdid fisser li wħud mill-membri tas-CPD setgħu jgawdu imqara l-ftit il-festi. Biss dejjem nżommu f'moħħna li kellna l-istazzjonijiet mimlijin. Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kellu unit speċjali fil-Belt Valletta u Fire Engine peress li kien hemm lob tan-nar. Minkejja rapporti f'ximkejjen ta' nies midruba Bsajla wieġebek meta staqsejna waslulhomx xi rapporti. Prattikament m'għandix rapporti li kellna bżonn l-intervent tagħna. Lejliet iż-żewġ festi inċidenti ġraw, iżda kienu minuri u meqjusa normali. Kienet ngħidu l-akwieta tajjeb għal kulħadd, ġifieri kienet inċidenti daw li huma normali xi ħabta żgħira l-emmulaw xi ftit kellna fil-miliet kellna inċident ta' nar ġo dar, imma li huma bażikament ta' kuljum ma kenniex żieda qawwija. L-ewwel jum tas-sena patta bl-ikraħ, membri tas-CPD kienu msejħa għawdex għaliex żewġ Pollakki mietu fil-Baħar tal-Qala. Meta jidħol rapport hekk tiskatta proċedura. Li mill-istazzjoni niżlu d-dingi l-ebbajja u imorru mill-ewwel għandhom mit-tajers u l-affarijiet tal-baħar biex jippruvaw isalvaw u mill-ewwel jippruvaw jintervjenu huma ovvjament ma jitlux huma stess fil-periklu, jridu jintrabtu u hemm proċedura xi trid tagħmel biex inti issalva lil ħaddieħor. Ma sfortunatament laħqu kienu dal-inċidenti li konna qed nitkellmu fuq u laħqu mietu. ċertu inċidenti jgħid Bsajla diffiċli immens tevithom. Rridu noqogħdu attenti u rridu nkunu kawtela u rridu nagħlmu kemm jista' jkun. Biss ma jistax ikun illi tmur f'kull bajja biex tifhimni illum tomux għax hemm il-kurrent. Il-festi spiċċaw iżda ħidmet is-CPD le. Min għad fadallu xi staff party jew ifittex paċi fil-divertiment, pereżempju, ser isib lil tal-Urban Search and Rescue li ser jibqgħu stazzjonati hemmhekk. It-taqsima USAR qabel kienet taħdem bil-volontarjat u issa qed topera b'mod professjonali.